Mill-bidu għas-sena sal-aħħar ta' Ottubru li għadda fil-qorti ġew deċiżi aktar kompilazzjonijiet minn dawk ġodda li ddaħlu fl-istess perjodu. Ħareġ minn tarif li ta' fil-Parlament il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt li wieġeb mistoqsija mid-deputat Carmel Sudbonnici. Mill-istess informazzjoni jirriżulta li b'kollox ġew deċiżi 838 kompilazzjoni waqt li ġew ippreżentati 788 kompilazzjoni ġdida. Ħareġ ukoll li l-aktar xahar li fih tlestgħu kompilazzjonijiet kien dak ta' April fejn saru 163 wara isegwi Jannar b'107 kompilazzjonijiet deċiżi u Ġunju b'91 kompilazzjoni. Din l-informazzjoni x-xhieda ta' kemm żdiedet l-effettività fil-qrati f'pajjiżna dan fost oħrajn grazzi biż-żieda fil-korp tal-ġudikatura li wassal biex bħalissa u l-akbar fl-istorja. F'din il-leġislatura wkoll kien hemm il-konsultazzjoni pubblika dwar il-kompilazzjonijiet wara li r-riforma ġiet imwiegħda fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista Malta Flimkien.